il-paġna ta' Sibtek fuq Facebook. Dawk ir-rigali huma kollha tagħkom. Ħan il-qamija issa żewġ persuni fil-fatt għandna storja vera hekk li hija fiha ħafna affarijiet imma ħawaslu ħafna kuraġġ ukoll ilkom qed tarawna. Nagħtu merħba lil Marija flimkien ma' Tiziana. Kif aħna? Kollu sew. Marija żgulli f'xi mod jew ieħor ta' fuqha anke fuq il-Facebook ix poġġu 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 poġġu. All right, Marija. All right. Kif inti? Oh, all right. Naf li hekk kellek naqa' frifet. Ejwi juwa. Mella, ta' minna jdilkom illi Marija, il-partner tagħha hija Tiziana taħdeha illi naf kemm tagħmel ħafna lik u meta anke tqajna ma' Marija qaltilna li inti persuna li vera sabitek. U l-lum għanna l-istoria tijak illi b'xi mod jew ieħor kif għadna kemm barra waslu dak id-daqsxejn kuraġġ għal minn għaddej minnha di sitwazzjoni. Inti kont addotata mir-Rumanija u xek? Eħe, actually kont ġejt addotata ta' fuq. Ta' erba snin. Eħe, ta' erba snin. X'tiftakar minn dakinhar mor? Xej, bażikament tipo il-fatt li finally tipo għandek il-familja, għandek om, missier, kell dak iż-żmien. Ikollok għandi xi ħaġa li qatt ma kelli, taf kif jisu bħal meta jkollok xi ħaġa ġdida u tkun excited għaliha. L-istess ħaġa jiena. Tajjeb, ma ovvjament minn naħseb jekk nista' ngħid sibt laq in-nies tipo sibt nies li ħan kun qed inqata' ħajt magħhom. Ekku. Meta kbad kont teenager rixt is-sesswalità tiegħek illi sfortunatament dak iż-żmien batejt. Minħabba wkoll il-sin u minħabba bullying. Ekku, ekku. Jiena mħabba li is-sesswalità tiegħi kien hemm persuna partikolari u di vera jana diffiċli għalija, tipo vera ma jisu n-nies ċertu affarijiet kun qed tistenni, ma tkunx qed tistennihom mill-iktar nies illi kunu viċin. Sippu għasir jkunu l-ħbib tiegħek. Eżempju di dil persuna partikolari kienet letteralment għalt li jekk inti ħatibqa di daħsib kind of taf kif speċi ħajkolli nixxifti għal ġo skola ta' subin. U jina ovvjament tipo għal minn jaf nispeċi jina twilit bħala tifla. Fim di ġifiri. Hemm ħafna dana u illum il-ġurnata tejn god fis-sens mhijiex faċli ġifiri di baqgħet timbru għalija, mux għal ħafna nies, imma mbagħad minn jafni minn kemm kellna ngħaddu sforz u affarijiet minn daw biex. Inti s-sesswalità tiegħek hija dik. Hija di li qed tgħix illum. Ekku. U fil-verità kellek tbiddel ħafna affarijiet fatt 17-il sena mbagħad sertom. Eh. U ma kienx faċli laqqas għalik illum. Le, ma kienx faċli. Għandek ukoll tifel li naf kemm iġu fimħabba, imma raw naqra wkoll anke forsi nkellem il-Tiziana li fil-verità meta inti tipprova ddawar ħsibijiet ta' persuna li fil-verità mhijiex hekk. Tagħmel ħafna impatt li probabbilment dak l-impatt jibqa' mal-ħajja kollha. Throughout is-snin, throughout dak kollu li taddi minnu. Taħdem fuqu biex forsi titfgħu parti mill-passat, però tajjeb jew ħażin jibqa' parti mill-bagalja tiegħek li tkun qed iġġorr. Jiġifieri bil-fors ħalli impatt. Bil-fors. Għaddejt minn ħafna wkoll sitwazzjonijiet u qed ngħidu dan fil-verità ta' waslu din l-istorja reali grazzi lil Marija. Ħafna minna minnkom ukoll u minna nafu bħala skubi fuq il-Facebook hekk hemm miktub. Ma illu ma tisejħu la Marija. Illi issa kxift li l-istudenti biex jisibu. Ekku, fitxu itlu għabek u sibuha. Illi fil-verità naf illi mhix faċli imma kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Għaddejt ukoll minn momenti ta' depressjoni u naf li meta nitkellmu rigward is-saħħa mentali għalkemm forsi ma għadix dak it-tabu li konna nafu qabel imma. Għadna lura. Għadna ħafna lura. Aħna kemm jiena u kemm Tiziana. Għaddejna aħna tnejn u l-familja tagħna. Ma kienx iċiżi għax fil-verità
il-fat li dak it-timbru li jgħidu li għax inti no, tipo miġnuna, taf kif jew għax inti ma jaħdimx sew moħħok. Taf kif jisu dawk huma kollha timbri li aħna fil-verità. We are all humans fil-verità, so għalfej inti għandek tittimbra li xi ħadd meta forsi jiena il-problema tiegħi hija mentalment, imma forsi ħadd joħorja fiżikament, forsi ħadd ieħor toħroġ fil-litteratura eżempju, kulħadd għandu l-bagalja tiegħu kif għedna qabel. Fis-sens ma nafx, jisu ma nafx għalfej għaw din l-istigma ta' meta jisu anka jisu meta nitkellmu fejn tidħol mental health, jisu rridu nitkellmu minn taħt l-irsien. Kważi bil-kemm ma jisimgħux, fis-sens li ma jisimgħuniex ta' madwarna. Taf kif imma mbagħad meta. Qed titkellem tajjeb ħafna, m'għandekx fejn tħares li kull darba. Ma nafx għaliex naf kemm kont. Jien għalija Tiziana hija. Naf kemm kont eċitata, ma veri titkellem tajjeb. Imma jien fil-verità. Eh għandu applaws, sejja tu għafax vera. I look up to her fis-sens. Meta l-tqajna fil-bidu kien periodu fejn kien isu il-mental health kienet punt kritiku ħafna. U ma kienx hemm support, allura. U anki Marija tajdina, meta għajna maħħa li jinti vera kont persuna li imna la kont emmin talija? Għalli ovvjament, jiena kont situazzjoni fej kont diġam xejt fuq għal-passu stajt nejna biex finalment tpoġġi l-idejat tal-nista madwar ta' soċjetà fil-ġemp u ta' xinu ta' bżonna lik. Għalli li ma tħux mediċini għax familjar jgħidu l-ek dawk xinuma għax tambijom. Li ma tmurx għal-terapija u sessjonijiet li jgħamżon għax jgħidu l-ek ħala taħin. Ovvjament li jumbat ta' tispiċċa ma jirnex il-ek xtasal, sfortunatament, il-mental health miex meqjusa bħala kondizjoni bħal ma' essjużin ħafna affarijiet oħrajn, allura nibżaw. Dawn huma kollha bżonn już anzi. Dawn huma kollha katina waħda biex tirbaħ fuq dak li għaddejja u għaddejja minnu. Ġifieri importanti naħseb fuq kollox xina nixtieq insemmi anke Richmond Foundation li tajt x'kemm jgħinu u hemm ħafna wkoll nies oħra. Illi l-importanti l-ewwel u qabel kollox tfittex tajnuna, mhux hekk? Ġifieri dik hija xi ħaġa f'kollox ta' f'kull tip ta' kondizzjoni li jkollok, imma l-ewwel pass li tkun li nfittex l-għajnuna. Li tfittex l-għajnuna fuq mental health hija importanti ta' skemm fittex għajnuna meta jibda jiġak darek, meta jaqbdek uġiq ta' ras, meta tirwi saqajk u ma qed titzappab. L-istess ħaġa huwa bżonn li mental health tfittex l-għajnuna fuq. Jiena nemmen, sorry, bis fuq. Imma jiena nemmen li meta inti tfittex l-għajnuna, kind of, dik hija l-ewwel step, sinjal li m'għandix il-problema, m'għandix problema la inti qed taraħħa. Allura ħataqsamha ma' ħadd ieħor, allura l-problema issa jisu. Ħajta fuqilek. Eħe, jisu fis-sens li għandek ma' min tiżvoga, jien naf. Min jigwida. Eħe, jigwidak imma fl-aħħar mill-aħħar dak li qed tħoss ġewwa fik. M'għandux inti u l-persuna ta' tipo just me, myself and I, taf kif, ħankunu, isu just me, myself and I, ħankunu, et naħdmu to become better. Ekku, tajt paragun tajjeb ħafna. Da bħal dik il-frażi jgħidu lek għax iġġorr is-salib jew jena jgħidu ġġorr lewda jew iġġorr biċċa ħadida tqila. Jekk ħaġġorra waħda jekk ħadkun tqila. Ekku, ma jekk ħajkollok il-min jissapportijak, mhux ħadkun daqshekk tqila. Proset, jiġifieri importanti immens li nfittxu l-għajnuna għaliex permezz ta' nies oħra nistgħu ntaffu u anke wkoll kif qalet tajjeb Marija dik li inti sejħilha problema, dik li sejħilha xi ħaġa kbira, hemm ħadd ieħor li lest li jgħin li jaqsam il-piss miegħek. Il-ħajja kompleta għaliex fil-verità llum il-ġurnata ġejk diagnosed b'cancer u xejn. Dik naħseb Sajdbek ieħor. Jisu fil-verità wara l-mental health konna jisnaqbadna nduru r-rota u hekk. Finally I found a job. Thank God. Ġifieri. Ekku għax anke tax-xogħol semmejniha. Tipo ħabba l-mental health. Ma kienx faċli. Le. Tipo ħabba li jiena inkollu tipo kelli ħafna iktar intervisti wkoll. Speċi jisu anka fuq il-social media, jisu kien hemm
kien hemm ħafna taf kif ikunu qed kif tgħid. Qed nifmek li tefatek lura fil-verità. Iva, għax inti meta għandek meta qed timla application ta' job u jkollok other conditions. Fejn inti tista' tikteb li tibgħati blażma, li tieħu ċertu forsi ma jaqbilx allerġiku għal xi ħaġa affarijiet li jistgħu jkunu jafu. Mental health mhix ħa tikteb hemmhekk għax hemmhekk inti taf li mill-ewwel m'intix aċċettat. Hekk kienet is-sitwazzjoni li konna din niltaqgħu magħha, sakemm kien hemm il-punt fejn kien hemm persuna li ddeċidiet li tiġġudika il-marja għabbażi ta' performance fuq ix-xogħol mhuwiex fuq l-applikazzjoni u l-karta. U hekk kan nġudikaw il-persuni fuq il-mod kif ħajatu il-100% tagħhom. Però żgur illi Marija tajt illi dieħa niġġilduha wkoll. Ekku. Hux? Fis-sens ovvjament kif tipo ħafna nies jgħidulna l-allu tipo jinta umana u hekk. Jgħidulna l-allu kemm nammirakhom u hekk vera. Imma fil-verità vera deep down, speċi. Jiġu l-momenti tagħna li nikbu, jiġu l-momenti tagħna li. U mhux kulħadd. Taf kif? Imma speċi Tiziana għalmitni waħda. Dik il-programm. U kull intervista dejjem titla. Illi fil-ħajja either we have to fly or fight. And we chose to fight. Ta' ġovni, ta' ġovni ħafna. Ekku, u vera, fil-verità. Ija, jina, għandna mistoqsija, sanal u ok, mela għandna l-ġan, illi għandu kol mistoqsija lik, naħseb u ġvera. Marlof Snarit Tajjeb, x-messaċ għandek għal dawk li jishtiqu jaddottaw. Xtajdi l-om, ejja, l-ok li xtiju għadottaw? Għalma, ovvjament. Bazzikament, tipo, naħseb l li għandhom jgħamlu ma li kif tgħid, jaħsbu darba darb tgħid li ta' għax mhux ġast rajt xi ħaġa fuq l-iskaffa ħadta inti stret. Tipo tmur jumej wara u tmur terġa' tixi l-oġġett. Daw huwa xi ħaġa li qed tilab mhux tilab, imma fis-sens inti qed you are choosing. Għandek ħajja, ekku. Tipo taħsibha darba u darb tgħid? Eħe, ma mbagħad il-Malti għajlek jism id-darba waqta darba. Imma f'dar każ naħseb mhux mid-darba tittaħseb. Għaliex taħsibha u tkun preparat bil-tajt. Għax fil-verità mhijiex jiena llum il-ġurnata li aħna tipo ġenituri ta' Deni narawha wkoll li kien prepara konna preparati biha u dan naħseb wara kif tgħid, speċi għadek ħa. Tittaħsibha darba u darb tgħid u tażilek. U tara hekk verament tixtieq xi ewlek. Jiena ma nafx kif għadda l-ħin, grazzi tal-esperjenza ħajja tagħkom, grazzi Marija, fl-aħħar xaqa Sandri Rigali, grazzi l-Fiorucci, grazzi l-Drinks House of Candy, Nescafé Dolce Gusto, ringrazzjaw ukoll il-My Essentials.mt, il-Taxmun, it-tim kollu Taxmun Caters, grazzi wkoll il-Beauty Team, Romano Castel Florist, Aqua Sant'Anna u Ocean Beauty Spa and Academy. Fl-aħħar u mhux tinqas ħanalaq billi ngħidlek grazzi tal-messaġġ li wassalt hawnhekk, tal-kuraġġ li għandek u li anke lili illum trasmettejtu u grazzi Tiziana wkoll. Ringrazzjaw lilkom ta' ċans li nkomplu nsemmi. Tal-imħabba li ta' Marija kompleti għad l-imħabba, x'Marija għandha bżonn ħafna imħabba. Naf li wara ħaj kollu kol ma tittel l-isfettaturi tagħna fuq il-Facebook. Aw, jien nkollu mabub minn kull. U hekk kullu mħad tkun iktar. U anke żommi kit bissima. Mar, grazzi, u nawguralek ta' kollu tixtieq qalbek, ħaj kollu nagħlaq hawnhekk. Keep strong. Thank you. All right, ħankun magħkom dal-waqt għandna l-learners minn ftit ieħor ħankellmu miegħu għandna wkoll il-tesib u hemmhekk għaliex fadalna, fadalna.